Marija, tfajla li kellha ħolma bħal kull tfajla oħra. Marija li ta' età daqshekk żgħira qalet iva sejħa li għamli l-Alla. Marija li kellha tant ħolm li waqfet kollox biex tkun mhux kwalunkwe l-omm li ħadnet fiha lill-liben tal-Alla, l-omm li saret omna. Marija kienet dik il-mara li kienet l-ifqar fost il-fqar u kienet l-akbar fost il-gbarat. Marija, il-mara ta' ftit kliem. L-omm li talli ħabbet batit. L-omm li mxiet wara bina fiskiet. L-omm li sfat armla. L-omm li tat kollox u kull ma kella, inkluż li bina biex imut u jselvana. L-omm li taf xi tfisser dik it-toma qarsa ta' kelma dbatija. Il-mara mimlija erf, il-warda mistika. Marija, inġili rajt, jew iltqajt ma' Marija. Dini Marija. Ġieli ġġudikajt lil Marija. Dini Marija. Ġieli tħaqt Marija. Dini Marija. Ġieli diskriminajt lil Marija. Dinja Marija. Ġieli offendejt lil Marija. Int taf minni Marija. Ġieli kont li ġart lil min iġarrab ħabba l-idejat tiegħek. Aħseb ftit f'dan il-moment u tlob maħfra. Aħseb ftit dan il-moment u tlob biex bħal Marija ikollok il-qawwa biex tkun tista' taħfel. Biex tiġbaħ lill-omna Marija trid tinsa lilek innifsek u ġġib lill-Alla fiċ-ċentru ta' ħajtek. Dini Marija. U int lest li tkun Marija